Is-sena d-dieħla l-Gvern se jkompli jħallas lura il-VAT li tħallset żejda fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni tal-karozzi bejn is-sena 2004 u 2008. Miżura li kienet ikkonfermata fil-budget. Din id-darba se jsir il-ħlas sħiħ għal dawk il-karozzi reġistrati bejn l-ewwel ta' Mejju u l-aħħar ta' Diċembru 2004. Biex imbagħad dawk li xtraw karozza fil-perjodi ta' wara sal-2008 jitħallsu b'mod sħiħ ukoll fis-snin ta' wara. Trasport Malta spjegat ukoll li se jingħata inċentiv ta' €200 għal dawk is-sewwieqa li jaqilbu l-karozza għal gass u jkunu qed inaqsu l-emissjonijiet ta' dijossidu tal-karbonju b'10%. Għal din l-iskema huma eliġibbli karozzi tal-passiġġieri u dawk ta' tagħbija li jġorru sa 3500 kilo. Se jingħata €900 lil dawk is-sewwieqa li jiskrepjaw il-karozza tagħhom u jdaħħlu karozza ġdida b'livelli baxxi ta' emissjonijiet. Il-liċenzja għal karozzi tal-passiġġieri li huma reġistrati wara Jannar 2009 se jiżdiedu bejn xejn u €15. Liċenzji ta' dawk il-karozzi li kienu reġistrati qabel l-2009 se jiżdiedu bejn 5 u €15. Intant mill-għada tal-budget tnaqset kważi bin-nofs it-taxxa ta' reġistrazzjoni fuq quad bikes u tneħħit dik fuq muturi bi cubic capacity ta' inqas minn 250 u meqjusa bħala vintage.